Lajdina Zoppajdi ta' 23 sena li joqgħod ix-xajra ingħata l-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 500 euro u garanzija personali ta' 5,000 euro wara li wieġeb mhux ħati li kmien is-sibt filgħodu darab ħafif spettur tal-pulizija u li rreżista l-arrest waqt roadblock f'Ħażabbar. Għad-Zoppajdi ġimix li l-kaġuna ġrieħ ħfief fuq spettur meta waqfu fuq suspett li kien qiegħed isuq taħt l-effett tax-xorb u ġimix li wkoll li rreżista l-arrest. Il-prosekuzzjoni qalet li l-każ seħħ ħabta tas-sija u nofs ta' filgħodu meta l-akkużat twaqqaf biex issir spezzjoni fuq il-karozza tiegħu. Kien hawn li Zoppajdi allegatament ħareġ mill-karozza u sar aggressiv fil-konfront tal-pulizija kif ukoll tas-soldati. Ingħad li waqt l-akkużat kienet jiġi arrestat u mmanetjat ħepp għall-ispettur u darbu ħafif. Fl-istess waqt huwa rrifjuta li jagħmel test tan-nifs. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Natasha Galja Xiberras laqgħet it-talba l-ħelsien mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet, fosthom li jiffirma fl-assa tal-Pulizija ta' Ħażabbar u li ma joħroġ mid-dar bejn l-10 ta' filgħaxija u s-6 ta' filgħodu. Intant, waqt l-istess kontroll, il-pulizija waqfet tfajla ta' 28 sena minn Ħażabbar u żagħżugħ ta' 25 sena miż-Żejtun li fil-karozza tagħhom instabet is-sustanza suspettata ħaxixa tal-kannabis. Il-pulizija waqfet ukoll żagħżugħ ta' 18-il sena minn Ħażabbar li nqabad isuq karozza bla liċenzja li kien akkumpanjat minn żagħżugħ ta' 19-il sena. Fit-tfittxija li saret fil-karozza tagħhom instabet sustanza suspettata kokaina u kannabis. Twaqqaf ukoll raġel ta' 44 sena minn Raħal Ġdid wara li allegatament kien se jipprova jsuq minn fuq il-post wara li ngħata sinjal biex jieqaf. Huwa mobdix l-ordnijiet tal-pulizija u anke rrifjuta li jagħmel it-test tan-nifs għax der fis-sakra. Il-pulizija qalet li sewwieqa oħra twaqfu wara li nstabu jsuqu bla liċenzja u li kienu qegħdin isuqu taħt l-influwenza tal-alkoħol. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.